Għal darbohra nsemmilkom, sinjuri, nirringrazzjakom li inaqattu magħna. Minn hawnhekk minn ġewwa l-Oratorju tal-Kurċifiss, dejjem fil-parroċċja tal-Isla, fejn tinżamm ix-xbija mirikoluża ta' Ġesu Redentur, ser inxandrulkom xandir oħra live. Din id-darba Father Brendan Gatt ser imexxi it-talba tal-Kurunella ta' Ħnina Divina u mbagħad jagħti bidu għal ħsibijiet tar-Randan mifruxa fuq dawn il-ħames tiem millum sa nhar il-ġimgħa, dejjem fit-tlieta ta' nofsinhar. Meta inti mitt Ġesu minnek tnislet il-ħajja għall-umanità u nfetaħ baħar ta' ħniena għad-dinja kollha. U għajn tal-ħajja ħniena divina bla qis imla id-dinja kollha u ferraħ lilek innifsek fuqna. Nitolbu b'mod speċjali il-grazzja f'dawn il-jiem tal-fejqan minn dan il-flagell li qiegħed jaffettwa id-dinja, il-coronavirus, nitolbu il-fejqan għal-mordam li qed isofru minnu u għal dawk kollha li jieħdu ħsiebhom. U demmu ilma li ħriġtu mill-qalb ta' Ġesu bħala għajn ta' ħniena għalina, jiena nafda fik. Amen. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mitembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Jiena nemmen falla il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art u f'Ġesu Kristu ibnu wieħed sidna li kien konċeput mill-Ispirtu Santu, twilet minn Marija Verġni, bata taħt il-ħaq ta' Ponzju Pilatu, salbuh, miet u difnuh. Niżel il-limbu mat-tielet jum qam minn bejn l-imwiet. Tela fis-smewwiet qiegħed in-naħa tal-lemin ta' Alla l-Missier li jista' kollox. Min hemm għandu jerġa' jiġi biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Nemmen fl-Ispirtu Santu, fil-Knisja Mqazza Kattolika, fix-xirka tal-qaddisin, fil-maħfra tad-dnubiet, fil-qawma tal-imwiet u fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Missier Etern, jiena nofrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu, bit-tpattija għad-dnubiet tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħen għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Missier Etern, jien nofrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu, bit-tpattija għad-dnubiet tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħen għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Missier Etern, jiena nofrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu, bit-tpattija għad-dnubiet tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħen għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħen għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħen għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħen għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħen għalina u għad-dinja kollha.
Missier Etern, jena nofrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu, bit-pattija għadnu bit-tana u għal dawk tad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħen għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħen għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna għalina u għad-dinja kollha. Missier Etern, jena nofrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu, bit-pattija għadnu bit-tana u għal dawk tad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna għalina u għad-dinja kollha. Missier Etern, jena nofrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu, bit-pattija għadnu bit-tana u għal dawk tad-dinja kollha. Għaddis Alla, għaddis qawwi, għaddis immortali, ħenna għalina u għad-dinja kollha, amen. Għaddis Alla, għaddis qawwi, għaddis immortali, ħenna għalina u għad-dinja kollha, amen. Għaddis Alla, għaddis qawwi, għaddis immortali, ħenna għalina u għad-dinja kollha, amen. Nitolbu. O Ġesu ħanin, aħna nemnu fik u nafdaw fik. Enna għaliex aħna dajfa u blaħila. Għatina il-grazzja li nwasluk lil bnedmin kollha biex jarfuk u jħobbuk. U jkollna fiduċa fil-kobor blaqis ta' mħabtek sabiex inkunu nistgħu niġġieldu kontra l-ħażen li hemm fina u fid-dinja kollha għall glorja tiegħek u għas-salvazzjoni ta' ruħna. Amen. Eżist l-ispettaturi, nirringrazzjakom tal-li inaqqattu magħna bħalma għamiltu anka il-ġimgħa l-oħra meta kien hawn saċerdot ieħor biex jagħmel dawn ir-riflessjonijiet. Illum ninsab jiena magħkom, jiena Father Brendan Gatt, jiena mill-Mosta, u llum nixtieq nagħmel kelma ta' kuraġġ. Nixtieq nagħmel kelma ta' kuraġġ anka fid-dawl ta' ċirkustanzi diffiċli li mhux aħna biss, imma id-dinja kollha qiegħda tgħixhom bħalissa. U għanna bżon li dan il-kuraġġ propju insibuh fil-kelma talla, dan il-kuraġġ insibuh fil-mulej Ġesu li għanna ħdejna din iġbija tant qaddisa, tant maħbuba għalina il-Maltin u l-Ħawċin kollha. Ħanibda b'naqra riflessjoni storika, ġrajja storika ta' veru li naħseb li tista' tkellem anke lilna llum. Fl-qel tat-tieni gwerra dinjija fir-Renju Unit, il-BBC kienu xtaqu jagħmlu ixandru programmi fuq ir-radju li jgħinu lill-popolazzjoni biex tagħmel kuraġġ. Dak iż-żmien il-popolazzjoni aħna nafu, jiena ninsab hawnhekk fl-Isla, nafu l-Kottonera, l-Belt Valletta, tant żoni f'pajjiżna kemm batew minħabba l-bombardamenti qliel minħabba l-ħruxija tal-għadu. Imma anka l-Ingilterra b'mod speċjali fil-Blitz u anka f'dak iż-żmien madwar dawk il-bombardamenti dak anka l-ġuħ li kien hemm fil-pajjiż ċertu biża' ċertament u allura l-BBC xtaqu jollu il-moral tan-nies. U qudiem dan il-biża' qudiem dan il-ċertu inċertezza, id-dubju anka jekk inti tkun qed tgħix taħt il-bombardamenti ma tafx laqqas ħajtek stess mija garantita, ċertament li kelmu mhuwiex garantit. Allura xtaqu li joffru kelma ta' kuraġġ, xtaqu anka li x-xandir tagħhom jolli l-moral tal-popolazzjoni. U l-Providenza riedet li daru lejn ċertu C.S. Lewis.
Aħna forsi l-lum il-ġurnata xi ħut minna familjari miegħu dan l-awtur għax huwa l-awtur ta' bosta kodba sbieħ ħafna. Jista' jkun li anka familjari miegħu anka dilettanti taċ-ċinema tal-films għax il-kodba tiegħu dwar Narnia xi ħut minnhom kienu saru films ħelwin ħafna. Imma dan l-awtur kien bniedem ta' fidi kbira, kien Anglikan, membru tal-Knisja Anglikana, kien bniedem akademiku, kien lecturer fl-Università ta' Oxford u propju ftit xhur qabel minħabba fek probabbilment kien ġibet l-attenzjoni tal-producers tal-BBC. Kien ħareġ ktieb sabiħ ħafna, nissuġġerilkom jekk titħajru taqrawh, jismu The Problem of Pain. U ktieb propju dwar id-dbatija u dwar kif aħna, anka blajnuna tal-fidi, nistgħu nagħmlu sens mid-dbatija fil-ħajja tagħna. U allura il-producers mod speċjali kien hemm saċerdot Anglikan li kien in charge minn unit minn tal-BBC għax dak iż-żmien ix-xandir reliġjuż kienu jtuh iktar importanza milli jagħmlu llum il-ġurnata. Kienu approachjawh biex jagħmel dawn il-kliem ta' faraġ, dan il-kliem ta' kuraġġ lin-nies ta' żmienhom li tant kif konna qed ngħidu kienu qegħdin ibatu. U Lewis aċċetta din l-offerta li saritlu. Imma bil-kontra ta' dak li stennew ħafna, din il-missjoni tiegħu wettaqa b'mod differenti, b'mod divers minn dak li kienu qegħdin jistennew ħafna nies. Fix-xandirit tiegħu, Lewis ma kienx qiegħed joffri xi diskors politiku jew patriottiku kif ħafna stennew. Ħafna nistennew li forsi se jgħid kliem intenzjonat biex jolli jissollif tal-poplu f'dak il-moment. U min jiena nħobbu ħafna tal-awtur għalhekk xtaqt nibda bih. Min jaqra l-kodba tiegħu jaf x'pinna sabiħa kellu, x'kelma sabiħa kellu, kemm kien propju il-ħakma li kellu anke fuq l-ilsien Ingliż. Imma hu ma rridx jieqaf fuq dak il-livell biss, fuq livell superfiċjali biex joffri sollif lil poplu f'dak il-moment ta' tbatija, dak it-tiġrib li l-poplu kien qiegħed isofri minnu. Ma rridx biss jagħtihom kuraġġ fuq livell uman, ma rridx biss iqajjem xi fervur biex ikomplu l-ġlieda kontra l-qawwa tan-Naziżmu, aħna anke llum il-ġurnata aħna nemmnu, aħna stess, aħna wkoll, mhux aħna, mhux jiena, mhux il-ġenerazzjoni tiegħi, imma il-ġenerazzjoni tan-nanniet tagħna b'mod speċjali kienu parti wkoll minn dik il-ġlieda kontra l-ħażen tan-Naziżmu u tal-Faxxiżmu. U allura Lewis seta' faċilment anke lin-nies iffoka biss fuq dak li huwa l-aspett uman. Ejja nagħmlu kuraġġ, il-ġlieda tagħna hija tajba, ejjew inżommu sodi biex nelbu dan l-għadu li għandna kontrina. Dak id-diskors Lewis b'ħafna erf, b'ħafna prudenza għażel li jħallih f'idejn mexxejja oħra bħalma kien Winston Churchill. Li żgur kien jaf x'għandu x'jgħid. U fil-fatt Churchill huwa magħruf li ma kienx hemm min ilaħħaq miegħu għall-użu sabiħ tal-ilma tal-ilsien Ingliż biex iqanqal, biex iħeġġeġ lill-poplu ta' żmienu. Lewis rid joffri xi ħaġa differenti ħuti. U allura Lewis joffri lill-poplu Ingliż mezz ta' sosten differenti. Minflok kliem sabiħ, Lewis joffrilhom il-kelma, mhux kliem, il-kelma with a capital K. Dik li aħna bil-sina nirreferu għalija bħala il-verb talla, il-verb sar bniedem u għammar fostna. Minflok kliem ta' kuraġġ uman, Lewis għażel li l-poplu joffrilu kliem ta' faraġ divin. Lil-bnedmin mimlija bil-biża, C.S. Lewis irreġġaħħom lura għal-biża ta' Alla. Il-biża ta' Alla ħuti mhux nibża kif ħanispjega anke matul din il-ġimgħa jekk Alla jrid, mhix biża nibża minnu għax ħajjagħmel li xi ħaġa kerata, hija dak is-sens ta' staġib quddiem il-majestà ta' Alla li jiena mmarrit nagħmel xejn biex inxellef anke r-relazzjoni ta' Alla miegħi. Dak hu l-biża ta' Alla. U Lewis jaħdem biex jerġa' jqanqal dak il-biża ta' Alla. Bi kliem għaref u fl-istessin sempliċi, Lewis uża dawn ix-xandiriet tiegħu fuq ir-radio biex lil poplu li kien friskju li jitbiet minn Alla. L-ewwel il-poplu kien dara jgħix fil-ġid u f'ċertu kumdità li kienu ġejjin anke mill-imperu, l-imperu Ingliż li kien jippermetti lil poplu tiegħu biex jgħix f'ħafna kumdità. Imma mbagħad anke issa minħabba l-biża tal-gwerra li kienu għaddejjin minnu, dan il-poplu kien qiegħed jirriskja li jitbiet minn Alla. Kien qiegħed jitbiet anke minħabba t-tiġrib li kienu għaddejjin minnu. U Lewis xtaq jerġa' jġibhom back to basics. Ġifieri lura lejn lejjun tal-moralità u tal-fidi tagħhom, lura lejn Alla nnifsu.
Ix-xandirit tiegħu eventwalment fil-fatt inġabru fi ktieb sabiħ ħafna jismu Mere Christianity, huwa ktieb li għadu sabiħ u validismu sal-lum il-ġurnata, jisu katekizmu żgħir maħsub u raġunat. U dik kienet is-soluzzjoni li Lewis xtaq joffri u fil-fatt tal-kemm kif kont qed ngħid ma kienx diskors patriottiku, diskors politiku, kien diskors spiritwali, intenzjonat anke biex nifhmu iktar il-fidi tagħna. Imma kien għajnuna kbira ta' sostenna l-poplu li kulħadd raħ bħala providenzjali f'dak il-mod. U forsi tgħiduli x'għandu x'jaqsam dan kollu magħna. Huti, jien lajjen Winston Churchill, għalkemm naħseb il-figura tixbħu xi ftit, mod speċjali lejn l-aħħar ta' ħajtu meta kien imżaqqaq sewwa. U laqas jien C.S. Lewis nixtieq. Imma l-istess kliem ta' Farage, l-istess kliem ta' fidi Huti li Lewis ħass li xtaq joffri lill-Ingliżi ta' żmienu, nixtieq nofrih jien lienna l-koll. Lienna il-Maltin tal-2020 dan ir-randan stramp li qegħdin ngħixu. Anzi mhux kliem biss bħal m'għamel Lewis, imma il-kelma with a capital K, il-kelma talla. Għax l-istess soluzzjoni li Lewis ħass li kienet bżonn juża n-nies ta' żmienu hija ċertament bżonn juża għalina llum ukoll. Hija soluzzjoni Huti li għandna bżonn aħna f'dan il-moment tal-istorja tagħna. Ċertament Huti għandna nitolbu anke biex il-Mulej l-Ispirtu Santu idawwa li dak li qed ifittxu soluzzjonijiet mediċi, xjentifiċi, ċertament, bla dubju. Jiena m'iniex xi wieħed li ngħid le nitolbu biss l-bqija insewħ dak li huwa mediċina. Le, dak ukoll huwa don ta' Alla, dak il-fejqan ukoll huwa don ta' Alla. Imma jiena għal dawn it-taħdidiet li għandi magħkom din il-ġimgħa propju dan li nixtieq naqsam magħkom. Din li nerġgħu aħna wkoll ħut immorru lura naqra back to basics. L-istess dibatija fuq livell differenti, sintendi, imma id-dibatija li kellhom in-nies Britanniċi u anke missirietna u ommijietna tal-imoddi fi żmien il-gwerra, b'xi mod qegħdin ngħixu biċċa minnu aħna, farka minnu aħna, anke minħabba din il-pandemija tal-COVID-19 u l-coronavirus. Mhijiex gwerra, għalkemm mexxej anke politiċi bħal Macron ta' Franza qabluha ma' gwerra, imma hija gwerra xorta waħda Huti kontra għadu li ma tarax. Kontra għadu li inti ma tistax tagħmel patt miegħu, ma tistax tibatlu ambaxxata biex titolbu ejja nippruvaw nagħmlu l-paċi, ejja nippruvaw inwaqfu l-ġlied. U għadu li jew joqtlok jew inkella telbu inti anke kif qed ngħidu bl-għajnuna tax-xjenza. U allura dan l-għadu moħħbi imma fina joħloq biża', fina joħloq inċertezza. U naraw anka il-fatt li kważi l-pajjiż kollu jieqaf meta jkollna fuq il-mezzi tax-xandir u jgħidulna l-updates tal-ġurnata kemm huma morda, eċċetera. Joħolqu biża' u inċertezza Huti dawn ir-realtajiet fina. U allura aħna wkoll bħall-Ingliżi ta' żmien C.S. Lewis, bħal bnedmin kollha ta' żmien C.S. Lewis tal-gwerra, bħal kull poplu Huti li jiġi mifni minn gwerra, għandna bżonn immorru lura back to basics. Għandna bżonn nerġgħu nagħmlu naqra eżami ta' kuxjenza u ngħidu imma aħna ukoll forsi illa xkajna xi naqra fil-prattika tal-fidi tagħna, ibda minni ta' jiena qatt ma nitkellem biss għall-udjenza tiegħi, tista' tkun fi knisja, tista' tkun f'talk, tista' tkun f'lecture. Aħna jista' jkun li illa xkajna fil-prattika fl-għejxin tal-fidi tagħna, fir-reliġjon tagħna. Mhux aħna wkoll Huti bħalma kienu ddakru l-Ingliżi fi żmien l-Imperu fejn kellhom ħafna ġid dieħel minn madwar id-dinja kollha, mhux aħna wkoll Huti forsi jiddakkarna minn ċertu kumdità, mhux aħna wkoll illa xkajna, mhux aħna wkoll ħanuża frażi naqra hekk rabbejna naqra sonza. Jiena inħobb nitkellem mal-anzjani anke fis-sakristija fil-parroċċi fejn inkun. U mhux l-ewwel darba li jkun hemm xi ħadd minnhom jilmenta miegħi u jgħiduli fader dawn iż-żgħażagħ tal-lum ma jafux jiġifieri tbatija, ma jafux jiġifieri meta jkollok laks, ma jafux jiġifieri meta laqqas taf jekk għandek xi kelb biżżejjed għal dakinhar għal għada, ma jafux jiġifieri fejn ommok u missierek ikunu nkwetati li m'għandhomx jitemawk, ma jafux jiġifieri toħroġ mid-dar u ma tafx inti x'ħadd tidħol lura. U allura kun hemm min juża din il-frażi naqra gofa jgħidli gwerra għandhom bżonn jew inkella xi epidemija għandhom bżonn u ma dar ħadniha risposta Huti. Jiena s-soltu nħobb ngħid li r-randan jekk ngħixu sew qisu kamp ta' training tas-soldati, bl-Ingliż jgħidu boot camp.
Immaġinaw żgħażagħ 18-17 sena, 17 sena kultant li imdorrijin f'ħajja ta' ċertu komdità, jew inkella imdorrijin b'ċertu drawwiet fix-xejn inqum filgħodu x'tib ta' responsabilità nitabba biha jew le, anke b'ċertu forsi anke immaturità jkun għadhom ma ħakmux il-ħajja. Imma jindbagħtu f'kamp apposta ta' training biex dak it-training ineħħilhom ċertu drawwiet, ċertu lussu, ċertu kumdità li jkunu draw fih. Jiċċaħdu mill-kumdità tad-dar, jiċċaħdu mill-kumpanija, mill-ħbieb, jiċċaħdu mill-ikel tas-soltu, jiċċaħdu mid-divertiment u jiffukaw. U jiffukaw ħuti sabiex fit-tmiem dak it-taħriġ joħorġu iktar b'saħħithom. Joħorġu iktar dixxiplinati, iktar lesti għal dak li l-missjoni tagħhom se titlob minnhom sew fuq livell fiżiku kif ukoll fuq livell emozjonali, fuq livell psikoloġiku. Dak huwa ħuti il-kamp ta' training u ir-randan jiġi kull sena suppost. Biex aħna fuq livell spiritwali nagħmlu l-istess. Biex aħna wkoll naqtaw ftit mid-drawwiet tagħna tal-ħajja ta' kuljum. Sejn fejn jidħol ikel u sejn fejn jidħol drawwiet oħra. Kumditajiet oħra li aħna nkunu drajna bihom matul il-ħejja tagħna, matul is-sena normali. U nidħlu naqra iktar, narfu naqra iktar fejn jien miexi fi triq tal-mulej, qed nagħmel dak li l-mulej qed jitlob minni. U fir-realtà ħuti, għax hawnhekk nistaqsi kemm qed ngħixuha din il-verità. Kemm qed ngħixuh ir-randan kull sena. Għax insumu, jekk insumu ta' nar ras ir-randan, nar id-duluri, nar il-ġimgħa l-kbira. U tafu x'samu ħutna l-insara tal-Vant, l-Ortodossi u l-Kattoliċi Biżantini. Ir-randan ma jsejħulux randan, jsejħulu is-sawma l-kbira, the great fast. U jsumu ta' veru. U aħna ħuti noqogħdu nsemmu l-ikel tradizzjonali tar-randan, il-ħobż biż-żejt, it-torti tal-irkotta, il-qaqoċ, stuffat tal-qarnejt, sfineċ. U għandna l-ħelu wkoll, jiena nħobbu ta' l-ewwel wieħed, il-Kwareżimal, iż-Zeppoli ta' San Ġusepp, il-figolli għax nibdewhom kmieni. U r-randan tal-2020 ħuti, forsi ma txaħħadniex mill-ikel, imma se jibqa' f'moħħna nemmen jiena bħala qampina tal-allarm. Ħajibqa' f'moħħna għax araw kemm kellna niċċaħdu minn affarijiet oħrajn jekk ħanobdu lill-awtoritajiet, li għandna nobdu lill-awtoritajiet. Kemm kellna niċċaħdu minn ħruġ li anke inti tiċċaħħad sempliċement milli tieħu bidejn ħabib, milli tagħna il xi ħadd minn tal-familja. Li inti tiċċaħħad mort nara film għax iċ-Ċina ma' mimlija nies allura faċli nimirdu. Aħna l-insara li nemnu ħuti anka saħansitra kellna niċċaħdu mill-knejjes mimlijin ta' dan iż-żmien, jiena kelli propju ġimgħa u nofsilu tajna kors tal-eżerċizzi tal-koppji kien qed ikolli knisja mimlija kull flaxija f'nofsu. U ma nafux ħuti jekk fit-tmiem dan ir-randan, fit-tmiem din il-mixja ta' din l-imxija, jekk hux sejrin noħorġu kollha sani salvi kif jgħidu t-Taljani. Dan huwa randan ta' veru. U nagħmilha xi ħaġa, irrid nagħmel xi ħaġa ċara ħuti. Ma rridux ninterpretaw, Alla ħares ninterpretaw dan li qed jiġri qisu Alla qed jibgħat din il-marda apposta. Qisu hekk biex ipattilna tal-li tbedna minnu, neħħuha minn raskom ħuti. Imma aħna nafu wkoll, aħna nemmnu wkoll li Alla kollox jista' jdawwar għal ġejt ta' dawk li jħobbuh, anki esperjenzi ta' mart u esperjenzi ta' disgrazzji. Għal dawk li għandhom il-fidi ħuti, għal dawk li huma miftuħin għal ħidma tal-Alla f'ħajjithom, allura jistgħu jaraw lejt ta' Alla f'kollox. Infakarkom fl-ewwel 3 vrus tal-kapitlu 9 tal-Vanġelu ta' San Ġwan li smajna propju l-bieraħ minn sema l-Qudiesa, minn ra l-Qudiesa, għax da żmien nistgħu narawha fuq it-television, forsi jew fuq l-internet. Infakkarkom l-ewwel 3 vrus tal-kapitlu 9 tal-Vanġelu ta' San Ġwan. Kif kien għaddej lema raġel għama minn twelidu. U d-disċipli tiegħu staqsew, Rabbi, dan twieled għama għax dinebu stess jew għax dinbu il-ġenituri tiegħu. U waraw wieġeb Ġesu. Ġesu wieġeb mhux għax dinebu jew il-ġenituri tiegħu, imma ġralu hekk sabiex l-emil ta' Alla jidher fih. U fi żmien Ġesu il-mentalità kienet li jekk inti marit għax huwa kastig dirett ta' Alla għal dak li inti għamilt, għal ħażen li inti għamilt. Kellhom idea simili ħafna għal dik li jemnu xuħud anka fostna ta' jgħidulek il-karma laħqitu, jisu għamel xi ħaġa ħażina, pum, mill-ewwel ġiet xi ħaġa ħażina. U Ġesu jurihom ħuti li l-mart mhuwiex konsegwenza diretta, mhuwiex kastig dirett ta' tnub preżenti ta' dak il-bniedem,
Il-mart iwa aħna nemmnu li huwa frott anka il-waqa oriġinali tal-ġenituri tagħna, tal-ġenituri ewlenin. Imma mhuwiex kastig dirett. Imma xorta waħda Alla jista' juża anka sitwazzjoni ta' dlam ta' dbatija għalina propju biex minna joħroġ il-ġid għal uliedu. L-istess ħuti atteġġament juri Ġesu quddiem il-mart u l-mewt tal-ħabib tiegħu Lażru. Marta u Marija batu jgħidu lil Ġesu, Ġwanni kapitlu 11, mulej ara ħabibek marit. Meta sema l-aħbar Ġesu qal din mhijiex marda tal-mewt, iżda hija l-glorja ta' Alla biex bija tingħata glorja lill-liben ta' Alla. Mela ħuti Ġesu kien jara anka f'dawn il-ġrajiet negattivi xi ħaġa li minna jista' joħroġ il-ġid. U ċertament nistgħu nagħmlu dan ir-raġunament anki għalina stess ħuti. ċertament ma nistgħux ngħidu li hija skont il-qalb ta' Alla li hawn din l-imxija li tant nies anka innoċentement qegħdin ibatu u jimħirdu u sfortunatament f'pajjiżi oħrajn qed imutu. Alla ġid jixtieqilhom lil uliedu u dan huwa sentiment by the way anke li nsibuh fit-Testament il-Qadim. Fil-Ktieb tal-Erf insibu għax il-mewt mhux Alla għamilha u lanqas toġbu l-qerda tal-ħajjin u ħalaq kollox biex jgħix għal ħajja huma il-ħlejjaq tad-dinja u m'hemmx fihom velenu tal-mewt. Is-saltna tal-mewt ma taħkimx fuq l-art għax il-ġustizzja ma taqax taħt il-mewt. Ġifieri ejjew inżommuha f'moħħna, Alla huwa dak li jrid il-ġid tagħna, ma jridx il-qerda tagħna. Imma fl-istess ħin ħuti għax Alla jrid il-ġid tagħna, din il-ġrajja li aħna għaddejjem minnha tista' tkun a wake up call, jista' jkun l-alarm li jqajjimna filgħodu. Kemm nies kien hemm min pereżempju naf nies li mardu tom attak tal-qalb Alla ħaresat jew inkella anke xi ħaġa iktar ħafifa, imma kienet wake up call fuq livell fiżiku biex jibdew jieħdu iktar ħsieb saħħithom, jew anke fuq livell morali biex jippruvaw jirranġaw ir-relazzjoni li ma' xi ħadd li forsi huma kienu qataw minn miegħu, forsi kienu kisruha minn miegħu. Din tista' tkun din l-opportunità ħuti. Din tista' tkun verament moment fejn aħna inqumu minn ċertu drawwa li aħna ħadna u niġu konxi ta' ċertu dnubiet u realtajiet li jistgħu daħlu fil-ħajja tagħna ħuti. Din tista' tkun ampina li tqajmek u li tgħidlek għati pass lura. Aħseb ftit, x'setgħu daħlu drawwiet f'ħajtek illum li kieku Alla ħares qatt inti għada jew il-lejla ssib ruħek quddiem Alla iħamrulek wiċċek. Anka ħuti narawha din mhux aħna biss qed ngħiduha mill-livell ta' fidita, imma kemm nies qegħdin jirrimarkaw li anke minħabba li l-fatt li kellna nilgħalqu ġewwa, in-natura donna qed tieħu r-ruħ. U din ukoll tqajjimna naqra mistoqsija. Kemm konna qegħdin nieħdu ħsiebu il-ħolqien? Kemm konna qegħdin nisfruttaw il-ħolqien? Dan li waħda għandna dinja ta' dinja waħda għandna. U allura din ukoll tista' tkun ampjena tal-allarm. Ħuti kif nistgħu aħna bħala insara ngħixu din l-esperjenza tal-coronavirus? U jiena ngħid bħal tfal li weġġaw waqt il-logħob, bħal tfal li weġġaw fl-iskola. Jiġru għand il-ġenituri tagħhom. Anke jekk il-ġenituri tagħhom kienu fetħulhom għajnejhom ta'. Kemm niċċajtaw aħna ngħidu kultant tisma' lil xi ħadd jgħajjat feħdejn il-bandli. Jekk taqa' nkompli ntik. Imma jekk tkun hom li tħobb jekk ikun missier li jħobb, jekk jaqgħu wliedhom mhux ikomplu jtuhom ta' janquhom magħhom u jfarġuhom. Ejja ħuti aħna niġru lura għand dan il-missier ħanin, dan il-missier li jixtieq jerġa' jħabbeb lil uliedu, jixtieq jerġa' jgħannaqhom miegħu. Ejja nieħdu din l-opportunità aħna li ħammorru qudiemu birkubtejna naqra imweġġa ħarġinna d-demm. Kif aħna ħuti sejrin nużaw din l-esperjenza biex nikbru minna? Ftakru fl-Iben il-ħali, il-ġuħ batu lura ant missieru. Ftakru fil-klim ta' Ġesu, ejjew għandi intom il-koll li tinsabu mħabtinhom taqlin u jiena nserraħkom. Ħudu fuqkom il-madmat tiegħi u talmu minni għax jiena ta' qalb ħelwa u għomli. U intom issibu l-mistriħ għal ruħkom għax il-madmat tiegħi ħelu u t-toqol tiegħi ħafif. Jalla dawn il-jiem insibu mument biex nerġgħu lura lejn il-qalb tal-missier. Glorja lill-missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen.